Malta għandha rata għolja ta' persuni li jibqgħu jgħixu mal-ġenituri tagħhom u konsegwenza tek dan wassal biex bosta minnhom ikunu sidin ta' djarhom għax jilħqu jġemmgħu somma ta' flus. Studju mwettaq mill-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli sab li 59% tal-Maltin bejn l-età ta' 18 u 34 sena jgħixu mal-ġenituri tagħhom biex bekk pajjiżna għandu waħda mill-ogħla rati fl-Ewropa ta' ulied li jibqgħu jgħixu fid-djar tal-ġenituri tagħhom. Madankollu dan iwassal biex dawn jilħqu ifadlu iżjed flus biex eventwalment jixtru ir-residenza tagħhom u mhux jikru. Fil-fatt f'pajjiżna 82.6% għandhom ir-residenza tagħhom rata ferm ola minn dik tal-Ewropa li hija ta' 64.1%. L-istudju sab ukoll li f'Malta il-familja għandha ir-rwol kruċjali e kif dawn jippruvaw jaddattaw u jgħinu l-uliedhom mill-aħjar mod li jistgħu sabiex ikunu jistgħu isiru sidin ta' djarhom. Fl-aħħar 10 snin il-persentaġġ ta' proprjetà li ingħatat forma ta' rigal jew wirt irdoppja minn 10% għal 20%. Dan fl-istess waqt li bosta familji qed jgħinu lil uliedhom billi jagħtuhom somma flus jew saħansitra self biex dawn ikunu jistgħu jingħataw loan ogħla. Barra minn hekk il-ġenituri jagħmlu użu mir-rabtiet soċjali tagħhom biex jgħinu lil uliedhom jiksbu loan ogħla jew brati ta' interessi iktar baxxi. Dan ir-rapport wera wkoll kif l-inizjattivi li kienu joffru l-Gvern u l-Knisja kienu ta' għajnuna kbira lil dawk li xtaqu jixtru ir-residenzi tagħhom, però fin-nuqqas ta' dawn il-familjari kellhom jagħmlu tajjeb huma. Rapport ieħor is-sena li għaddiet tal-KPMG ikkonferma li persuni single paga bażika f'Malta ma jaffordjawx 95% tal-proprjetà f'pajjiżna.